Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li r-riżultat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew laħaq il-miri li l-Partit Nazzjonalista fassal u żied jgħid li dan huwa mertu tal-ħafna xogħol li sar mill-partit u minn dawk li tawh il-fiduċja bil-vot tagħhom. Fakkar li sentejn ilu ftit wara l-aħħar elezzjoni ġenerali fassal bħala miri għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li l-Partit Nazzjonalista iġib it-tielet siġġu u jnaqqas id-distak bin-nofs. Qal li t-tielet siġġu ġie assigurat u d-distak bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista naqqas sostanzjalment mit-42,000 5 snin ilu għal ftit aktar minn 8,500 vot issa. Fil-fema tal-Kap Nazzjonalista dan waħdu huwa messaġġ b'saħħtu lill-Gvern li l-poplu xeba minn tip ta' politika ta' firda li skont tuża ħaddieħor u jrid politika awtentika matura serja ta' dialogu u b'interess ġenwin fin-nies. Dr. Grech appella lin-nies biex jagħmlu kuntattu jfittxu lill-Partit Nazzjonalista li qal irid jisma' l-istorja ta' kull persuna għax din tagħtih l-enerġija jkompli jaħdem għan-nies u jkun il-vuċi tagħhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li meta daħal fit-tmexxija tal-partit kien fassal 3 fażijiet li minnhom ingħalqu 2 li jaqqat il-partit u li jnaqqas id-distak. Dr. Grech qal li l-pass li jmiss issewwa li l-Partit Nazzjonalista filwaqt li jibqa' l-vuċi tan-nies ikun ukoll alternattiva li n-nies iridu għat-tmexxija tal-pajjiż. Tem jgħid li issa huwa l-mument li l-Partit Nazzjonalista jaħdem biex il-poplu jkollu xogħol ta' kwalità, ġustizzja u l-libertà li jesprimi ruħu mingħajr riperkussjonijiet.